Ta' minu kbir, ta' minu żgħir. Ta' Michael Spanjol. Id-dinja għandna ħabta naqsmuha fi tnejn, tal-kbar u taż-żgħar. Hemm ħwejjeġ taż-żgħar u ħwejjeġ tal-kbar. Lob ta' tfal u lob tal-kbar. Toys ta' tfal u toys tal-kbar. Hemm ċajt ta' tfal u hemm ċajt tal-kbar. Naf ċajta tal-kbar Kollejja, it-tfal. Kemm insejbek ta' fajni. Ħanfittex storja oħra mela. Aħna l-Maltin naraw kollox kbir. Ta' Michael Spanjol. Aħna l-Maltin naraw kollox kbir. Kollox enormi, ġgantesk. Malta, waħda mill-iżgħar pajjiżi fid-dinja, minn dejjem laqtitni għal fissazzjoni fuq il-kobor, fuq l-abbundanza. Knisja kull nofs kilometru. Stage tal-linja kull żewġ kantunieri. Ma tmurx tinfetaq. Żewġ każini tal-banda, jekk mhux tlieta flimkien mal-każin tal-Labor u tan-Nazzjonalisti u tal-klabb tal-futbol fi pjazza waħda. Ħwienet pompi tal-petrol, minimarkets, supermarkets, kollox marsus ġox xulxin froqa art daqstikka. Din il-fissazzjoni fuq il-kobor ġejja sa mill-qedem. L-ewwel nies li jgħixu fuq din il-gżira nfexxew jibnu tempji daqsix, bġebel daqsix. Bdew it-tradizzjoni u aħna komplejna fil-passi tagħhom. U bħalhom anke l-kavallieri tajġ kebnew. Belt imponenti biswar oljin, akwedott mill-Litwalnet, katedral molawn, torrijiet. Min hemm dit in-namra tagħna t-torrijiet. Il-Grammastru Winja Kurt kien bena 6 torrijiet madwar Malta u Għawdex. L-Askaris waraħ bena 10. Mbagħad ġie Deredin u bena 13 mal-kosta kollha. Minna li ħamel opra, hej, għax bena 13 il-torri ta' żewġ solari kollox. Il-torri ta' vera, aħna nibnuhom, il-ġenerazzjoni tagħna. Portomaso, 23 solar, 3 torrijiet raħal ġdid, 3 torrijiet l-imriel u ta' Slema torri żul minn hemm 38 solar. Ħowda ma saqajk, Deredin! Dal-aħħar din l-ossessjoni fuq il-kobor laħqet livelli ġodda. Ħaġa li l-Maltin iħobbu jagħmlu bil-kbir huma ir-records. Saret drawwa li kull raħal jipprova jikser xi rekord dinji jew lokali. L-akbar faċċata armata għall-festa. L-akbar tazza tal-inbit. L-akbar ħarqa piroteknika, l-itwal arblu, l-akbar kollezzjoni tal-karozzi, l-akbar biċċa u bajt, l-akbar figolla, l-akbar ravjula, l-akbar biskuttin tar-raħal u l-akbar bezzon bil-butir. Ksirna saħansitra r-rekord tal-akbar hot dog bl-itwal salzett. Moħna. Donnu iktar ma tkun żgħir, iktar trid tara kbir, taġġibhom, teseġera. Anke l-politiċi, tismagħhom jitkellmu. Malta l-ewwel u qabel kollox. Irriduna nsiru l-aqwa fl-Ewropa. Ma jafux li aħna ġaġejna fl-ewwel post f'żewġ klassifiċi. L-aktar nies għażżinin fid-dinja. U tal-eħxen fl-Ewropa. Faqqalu hot dog extra large għalej! Dan il-ġen fuq il-kobor tara ħanka f'affarijiet żgħar ta' kuljum. Huwa l-argument il-barbecues. Tkun mistiden barbecue, għand sħabek il-barranin jibdew jixwu bil-kalma.
Fil-pront iġibulek platt b'koxxa tat-tiġiġ imqeda ħelu fil-ġemp, dejn roqqa patata maxx, ftit karrotti mqatta roti, ħjar ta' dam u tagħmlu festa. Tkun mistieden barbecue għand sħabek il-Maltin. Majjalata! Ħanżir daqs dinja marbut ma' virga tal-ħadid iduru jinxtewa. Sakemm il-ħanżir ikun lest, forna ta' hops bil-garlic butter, bruschetta galletti bigillaġ bejnittu sana dibsa kull toba kwalità u ftit naqqir ieħor kemm titrejjaq. Wembat ma jistax jonqos it-salzett mir-roża. Pakket sħiħ għal kull mistieden, inkella kif se tixba'. U hekk kif zaqqek kun se terġa' tarma dgorr, mhux ġertux bil-ġuħ jew bil-brin, jasal il-main course. Dish imqarrun, u meta ngħid dish, jiġifieri dish bħal tassa telita. 3 dixxijiet patata l-forn u dulċis in fundo il-ħanżir. Kollu jittikel ħanżira dinja bil-qarquċa ta' id-nab, kollox! U dan kollu waqt li d-diskussjoni ewlenija tkun kemm kien tajjeb sqallija, kemm iffangajna fuq il-kruz u x-senza jarada! Sejt id-deserta! Fil-barbecue tal-barranin felli dullija żewġ ħawħiet u forsi 1 scoop ġelat, f'tal-Maltin, trajfel tazzija Gracie, mibni saf bil-coffee morning, il-krema, l-ġamm, il-panna, daqxej vermut u l-Smarties fil-wiċċ. U imbagħad kannoli donuts imqaret, kemm ma laħallaq cupcakes u muffins, dawk żgħar bil-kemm idurulek maż-żokra. Container ġelat! U meta qed ngħid container, jivorrajt forsi mhux daqs tal-Freeport, imma kważi. Isma' kif badniha fuq l-ikel. Leħen, intemm? Oraklu. Naħseb raqat. Bomba, nista' mmur l-istorja l-oħra. Ta' minu kbir, ta' minu żgħir, ta' Michael Spanjol. Le dak li kitiba. Konna qed ngħidu qabel waqqafna l-oraklu li d-dinja nħobbu naqsmuha fit-tnejn, tal-kbar u taż-żgħar. Anke fl-ikel, hemm l-ikel tal-kbar u l-ikel taż-żgħar. Imqar f'restorant ikollok il-menu tal-kbar u l-kids menu. Ħodu waħda paċenzja bija ħanaqlaħħa fuq l-istonku darba l-dejjem. Eżis kokijiet sidin tar-restoranti ġenituri. La l-kids menu jrid ikun fih dejjem l-istess 3 oġġetti: pizza, burger u chicken nuggets. Ma nagħmlux mod li tibżgħu li jekk intu ftit ħaxix u ikel sustanzjuż ma jibqgħux leħxen tfal fl-Ewropa u nitilfu r-rekordux! Lura l-ikel tal-kbar u taż-żgħar. Meta tkun żgħir, l-ikel ikun sempliċi ikel. Meta tikber, l-affarijiet jinbidlu. Juħdu xejn oħra. Hom il-pastizz. Meta kont żgħir il-pastizz kien snack u xejn aktar. Il-banana frotta u l-ħjara ħaxixa. U l-ħaxixa ma kontx tpejjibha. Mhux l-ikel biss. Is-69 kull ma kien numru. Ir-ras kienet dik ta' fuq onqok. Iż-żibġa kont tilabbija fit-triq. Insu għadik. Anki l-verbi jinbidlu. Iġġerri, il-kelb jew il-purtira. Tbaqqan xi kantun. Terda, mhux xi mustardina. Ma' żmien kollox jinbidel, kollox jitħassar. U biex it-tfal ma jitħassrux malajr, biex jibqgħu innoċenti, aħna l-kbar sibna soluzzjoni. L-tfal ngħidulhom kelma b'oħra, niktbulhom f'wiċċhom stess. Nimlewlhom rashom bit-tooth fairy, il-Christmas father, il-borza ta' San Martin. Ngħidulhom jekk ma tikolx jiġi għalik il-babaw.
Jekk titwerru leċċu ta' d-diziffa, tiqpa hekk. Jekk tikdeb, jidirlek salib fuq moħħok. Ġenjali aħna l-kbar. Biex nalmuhom ma jikdmux, ngħidulhom gidba faħxija. Imma l-isbaħ gideb, ngħiduh meta missu suġġetti daqsxejn jaħarqu. Tal-għaġeb kemm insiru kreattivi. Jekk toqgħod iġġebbet il-willi tama. La talaq 13 taqgħod taraċ. U meta jistaqsuna dik il-mistoqsija li nibżgħu minnha daqs il-bar ta' Jannar. Allura papa, it-tfal, minn fejn jiġu t-tfal? U aħna x'nagħmlu? Nikdbu. It-tfal jiġu bil-vapuri. It-tfal iġibomna l-asfur. It-tfal nixtruhom minn fuq eBay. Darba kien hemm kellha 5 xhur tqala u bdiet tidher sew. Bina marfuqa u qalilha, ma, hemm x'għandek f'daqqek. Għandi lil-ħuk iż-żgħir. Min tawlek? L-omma l-darba ma rriditx tikdeb. Taju lil-papa. Mar jiġri fuq missieru. Pa, il-mami għant li f'żaqqa għandha lil-ħija żgħir u li tajtula inti. Veru? Ejja, kosa ċertu punt. Għana ma jfattillek xittija ieħor. Għala, għax li tajta belatu. Mażżar inħobbu nużaw lingwaġġ differenti. Ġiet nagħmlu ġuffa. Issa babbu batinninnu. Ejja marru bambin. Ejja ħallibsek il-xużi. Laqwa imma meta niġu għal-partijiet privati. L-ismijiet ma nafx minn fejn nivvintaw. Maestro. Għall-imbirka partijiet tajċ kemm għandna ismijiet, laqmijiet hemm bil-mijiet, għas-subien u anke l-bniet. Nibdew btiegħu. Il-firillu, il-kanun, il-pesisa, il-muntun, il-braġolu, l-annimali, il-kaptan, il-ġeneral, il-martell, il-dunga, l-mazza, il-bubulla, l-brutarrazza, il-ħanżir, il-ximitarra, sakemm naħseb doq il-kitarra. Il-gerwila, l-apparat, il-machine gun ikkargat, il-fartas lodda l-fajjenza, il-musmar tal-penitenza, il-serkukku, il-pakket, il-pisellu, il-salset, il-geduda, il-xatin, aħjar nieqaf x'waħda din. Issa taħħa! Alla mana! Il-qattus, il-kuklu ċuċċu, il-garax, il-fjura, l-muċċu, il-bezzun, il-pizzu, il-pejxu, il-ġurdin, l-anġlu, il-mejxu, il-fellus, il-figurin, il-beċċun, il-ċiċċolin, il-card reader, l-ATM, l-għamijiet kiku taf xem. Il-karus, il-qasmaxxa, miljon laqamta bil-ħaq, il-maqrut, il-pusiket, sinsu fufu jew farfet, il-bebbux u l-barbaġan, il-pastizz, il-ħot rosban, il-triangel, il-ġuġu, imma laqwa l-Pikachu. Xabbajtnek. It-tfal! Kallejja it-tfal! Nista' nkun naf fejn huma dawn it-tfal? Hawn huma it-tfal tal-lum. Il-kbar ta' għada. Min jaf kif tkun id-dinja la tikbru intom? Min jaf x'ikun ġara minn Obama, minn Trump, minn Kim Kardashian, miċ-Ċina, mill-Korea ta' fuq, mis-Sirja u minn Malta. Min jaf? Min jaf l-Azur Window, min tieqa tkun saret fetħa bħal Tarenzo Piano. Il-Blue Lagoon ikunu ksewħ bis-siment biex fl-aħħar ikollhom fejn iqiegħdu d-deċċers u l-umbrellet.
U minn kemmunet ikunu tellaw kolonna daqsix biex triġi l-pont ta' bejn Malta u Għawdex. L-Malta, ir-Ryanair tkun saret il-linja nazzjonali u l-logo tal-Lidl ikun ħapost il-George Cross. Għawdex ikun il-gżira ta' 3 oljiet u ta' 33 skyscraper. Il-Buskett ikun sar ċentru tal-kummerċ, kollu binjoli, imma bħala tifkira ta' xkien f'nofs il-pjazza fuq pedestal forma ta' piramida oli 10 metri mamul mill-irħam abjad maqtuħ mid-Dolomiti, bit-taraċ imponenti tal-Marmettone ingastant f'nofs il-piramida, akkumpanjat bil-klim li din l-art helwa minn xundurat li waslek sal-quċċata issib ħarruba bonsai ta' 2 pulsiri u nofs. U intom tkunu żewwiġtu, kellkom it-tfal, sirtu nanniet. U n-neputijiet kultant jiġu jżurukom. U kif jiftħu l-bib? U nanna xeznaja! Mela mhux hawn nannu Sylvester Junior! U meta toqgħodu bil-qiegħda ħdejn in-neputijiet u turuhom kif jilagħbu Pokémon Go, tkun bħal meta lilna kienu jgħidulna kif tilab ix-xixu il-passju jew il-ħarba. Issa ta' raġel li kien tifel u kiber, ippermettu li ngħidilkom din. Iż-żmien jaħrab, itir fil-li tfal, fil-li adulti, fil-li bil-gażaża, fil-li bid-dentatura. F'ħajjitna l-kol naslu f'punt fejn nħarsu lura u niftakru fil-momenti sbieħ u nippruvaw ninsew il-koroħ. Insibu ruħna naħsbu fuq il-futur, ninkwetaw, se nagħmel la nikber. Min fejn ser nkun 10 snin oħra, xi jkun sar minni. Isimgħu minni, tinkwetaw x'wis. Għax aħna mislu fina, m'għandniex wis żmien fil-li tfal, fil-li adulti. Jgħidu li l-adulti huma it-tfal li tħassru, li skadew, tfal li kibru u tilfu l-immaġinazzjoni. Insew kif joħolmu bla ma joqogħdu jgħidu, imma dik mhux suppost, dik ma nistax nagħmilha, dawk wejjeġ ta' tfal. Mhux li kien inħarsu aktar lejn id-dinja mill-għajnejn ta' tfal. Għax kif kien qal Dante, 3 huma l-affarijiet li fadlinna mill-ġenna, il-kwiekeb, il-fjuri u t-tfal. Darbtejn insiru tfal. Ek jgħid il-Malti. L-awgurju tiegħi mhux li tikbru u terġgħu issiru tfal, imma li f'qalbkom tibqgħu tfal għal dejjem.